F'Lulju li għadda l-kontratti tal-beħ tal-proprjetà żdiedu meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li l-kontratti tal-beħ tal-proprjetà f'Lulju li għadda laħqu l-1354. Dan fisser żieda ta' 205 fuq Lulju tas-sena l-oħra. Il-valur tal-proprjetà mibjuwa jlaħħaq il-290 miljun u nofs euro. Dan il-valur jisbuq dak tas-sena l-oħra b'36.4%. Kważi 94% tal-proprjetà mibjuwa kienet tinkludi xerrej individwali, filwaqt il-kumplament tal-proprjetà li nxtrat ġiet prattikament minn kumpaniji. L-akbar ammont ta' proprjetà mibjuwa kienet f'Għawdex, f'Birkirkara, l-Gżira, l-Imsida, Taxbiex u San Ġwan. L-inqas ammont ta' proprjetà mibjuwa kienet fil-Birgu, l-Imdina, Ħaddinglu, l-Imġar fost oħrajn. F'Lulju li għadda wkoll ġew firmati 1105 konvenji fuq proprjetà residenzjali. Dan fisser tnaqqis ta' 261 konvenju fuq l-istess xahar is-sena l-oħra.